Il-binja li din is-sena ser tibda tilqa' fiha 9 persuni b'diżabilità fil-Qrendi tinsab fl-aħħar fażi tagħha. Fil-fatt, 90% tax-xogħlijiet huma lesti. Ħabret dan il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli f'konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-binja li qed issir b'investiment ta' €1,350,000 euro. Dan il-proġett li huwa wieħed minn fost 3 li qed isiru se jfisser serħan il-moħħ għall-ġenituri tal-persuni b'abiltajiet differenti. L-ikbar uġigħ ta' ras għall-ġenituri li għandhom tfal tagħhom diżabilità hija x'se jiġri mit-tfal tiegħi meta jiena niġi nieqes u din id-dar tindirizza dik il-mistoqsija għaliex toffri dak il-wens li mħabba li hemm bżonn djar ċkejkna fl-irħula tipiċi Maltin li joffru l-inklużjoni ma' wkoll kunċett ta' indipendenza fil-komunità. Din id-dar ser tkun amministrata mill-Aġenzija Support li bħalissa għandha taħt il-ħarsin tagħha 9 tidjar f'Malta u oħra f'Għawdex. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija, Ruth Xiberras, qalet kif dawn id-djar huma armati bl-aqwa teknoloġija li tkun tista' tassisti lir-residenti biex ikunu aktar indipendenti. Hija importanti ħafna li persuni b'diżabilità jkunu fi djar żgħar fil-komunità biex daw ikunu jgħixu qishom familja. Aħna bħala Aġenzija Support nibqgħu nsegwu l-persuni b'diżabilità anke meta jidħlu f'daw id-djar nagħmlu pjanijiet individwali u nsegwuhom kemm lilhom u kemm il-familji tagħhom. Intant is-Sindku tal-Qrendi David Xkembri laqa dan il-proġett u semma kif il-komunità qrendija se tgħin ukoll biex tilqa' fiħdana ir-residenti f'din id-dar.